Bit-tema iva bħala Maltin u Ewropej, issib filgħodu tnediet il-kampanja favur il-kaċċa fir-rebbija. Intqal li ntażlet din it-tema minħabba li d-deroga hija dritt Ewropew, dritt li jista' jitneħħa jekk fil-11 ta' April il-poplu Malti jivvota le. Spjegat dan il-kelliem ewlenija tal-kampanja l-avukat Kathleen Grima. Hija qalet li dan huwa l-istess dritt li jgawdu minnu 27 pajjiż ieħor membri tal-Unjoni Ewropea. Għaldastant saħqet li bħala ċittadini ta' pajjiż fl-Unjoni Ewropea, il-Maltin m'għandhomx ikollhom anqas drittijiet mill-bqija taċ-ċittadini Ewropej. Kathleen Grima qalet ukoll il-kaċċa fir-rebbija isseħħ biss fuq medda ta' 20 nofsinhar ta' filgħodu u mhux ġranet sħaħ. Hija żiedet targumenta li din il-kampanja hija bbażata fuq il-fatt li l-kaċċa m'għandix inqered b'kapriċċ. Tali attività m'għandix taqbad u tiġi kapriċċjożament meqruda għal kollox bil-vot tal-poplu, iva jekk semmaj għandha tiġi leġiżlata, regolarizzata u anke indirizzata permezz ta' liġijiet ad hoc, però mhux bis-sempliċi vot li dak li jkun jaqbad u jgħid isma' aħna din kontra din l-attività allura naqbdu u neqirduha hekk. Kelliem ieħor għall-kampanja Daniel Xriħa ikkonferma li l-kamp tal-iva għandu mhux biss l-appoġġ tal-kaċċaturi u n-nassaba imma anke entitajiet oħra bħas entitajiet li wkoll huma mħassba li jista' jkollhom id-delizzju tagħhom meddet. L-avukat Kathleen Grima saħqet li d-dritt tal-vot għandu jintuża b'rispett sħiħ lejn il-minoranzi. Aħna nemmnu fid-demokrazija, nemmnu illi iva ġeneralment hija id-demokrazija illi tivvota u tigvern.